fil-bażi wara ġurnata impenjattivissima, Gżira United 1 Inter 6 u kum ġenerali ikolli nistqarmakum illi għal tifel illi trabba ġewwa raħal ġdid, mhux se niddejjaq ngħid għax ħafna minnkom tafu inżomma l-ħibsa u Malta. Il-fatt li nara l-Inter jilagħbu ġo Tony Bezzina Stadium ġo l-ground ta' raħal ġdid għalija kienet xi ħaġa emozjonanti ħafna. Ikolli nammetti, speċi qaset nemmen l-għajnejja, speċi l-Inter ġo raħal ġdid. Insomma, iżjed fuq dilaw għal-ġurnat fuq il-komplement tal-ġurnat l-ora ser nitkellmu fi Q&A session li se jkollna apposta nhar il-ħadd, biss nitkellmu fuq il-logħba. L-Inter prattikament kellhom il-logħba f'idejhom, rajna gowl isbaħ mill-ieħor bejn id-diving header ta' Dzeko, il-gowl ta' Zlani, il-free kick ta' Çalhanoğlu, il-ħarba ta' Gosens u ta' Di Marco. Jiġifieri kellna aħna li konna nassistu għall-logħba xalata u ħadd pjaċir ukoll illi il-ground kien mimli u kien hemm ukoll aspett ta' support ukoll. Jalla naraw l-istess tendenza għall-logħba ta' Red Bull Salzburg. U ngħidu hekk ħadd pjaċir li diversi players l-inflazzjoni u illi wkoll erġajna bdejna naraw naqra l-Inter tilab. L-unika neo li kellna tnejn, wieħed illi naħseb fuq nota personali laqqat xi attakk influenzali, skużawni, u mill-bqija jien naħseb il-fatt li lajna gowl ma tantx ħadd pjaċir biha. Biss it was good to be back u it was good to see our boys back in action u fil-kastana iżjed il-fatt li rajnihom id-daqshekk fil-qrib ġewwa pajjiżna u ġewwa Malta. Issa il-friendly li mista tkun nhar l-erba' kontra ir-Red Bull Salzburg. Għalissa ħanaqaf hawnhekk, infakrukom ukoll qed naħdu manda ta' Ronald, wert it-titla ta' qali kien hemm ċans iltaqgħu ma' players iva wara training Ronald. U naqaf hawnhekk għax ma nafx eżattament għadha fiex se jitrenjaw. Nġedded l-appuntament tiegħi għal għada għall-erba' wara l-logħba bejn Inter u Salzburg, forsi l-influenza ma tibqax tkidni daqshekk ukoll, la oġoba terġa' tiġi tagħmel vista, imma xorta waħda ħanipruvaw nagħmlu naħdu li nistgħu mill-avvenimenti kollha illi ser ikollna ġewwa Malta din il-ġimgħa. Mill-bqija kull ma sentikom antiċipazzjoni żgħira hija li ħadd ovvijament da video dal-waqt tkun fuq YouTube, bħas-soltu, u għal minn qed isaqsi ritratti ħadd ħafna għandna xi filmati wkoll, però kif qedtilkom se ntellaw kollox nhar il-ħadd waqt Q&A session li ser ikollna apposta. Il-lejl it-tajjeb forsi mhux nistrih ftit, għax għada jum twil ieħor. Jiġifieri, u nħeġġixkom x'tkom tissegwu din il-paġna għal iżjed aġġornamenti. Saħħit ħbieb.